Joseph Muscat fakkar li fil-budget tal-2009 qal li l-Ministeru ta' Għawdex flimkien mal-Malta Enterprise kellhom joħorġu bi pjan ta' azzjoni għall-investiment u l-impjiegi. Minflok qal il-kap tal-Oppożizzjoni fl-aħħar sentejn, il-Malta Enterprise approvat biss 3 proġetti li bejniethom iħaddmu biss 8 persuni. Dwar Għawdex Joseph Muscat qal li l-politika tal-Gvern hija konfuża. Semma lil-Eko Għawdex u fakkar kif sentejn ilu l-Gvern kien qal li dan il-programm ser ikun fuq medda ta' 3 snin biex issa dan tela l-5 snin. Fl-istess ħin il-Gvern sentejn ilu kien qal li f'dan il-proġett ser jiġu investiti 25 miljun euro biex s'issa dom ġew ivvutati biss 11 miljun euro li minnhom intefqu biss 3 miljuni u 500,000 euro. Fakkar kif mill-weda elettorali li Għawdex jibda jiġġenera l-enerġija kollha bl-użu ta' sorsi alternattivi, sal-lum ftit anqas minn 1% biss tal-elettriku f'Għawdex qed jiġi minn sorsi alternattivi. Qal li fil-budget kien intqal li l-istudenti Għawċin f'Malta ser jieħdu allowance iżda fl-estimi finanzjarji il-Gvern mallokax aktar flus. Semma l-fatt li rappreżentanti Għawċin tal-Gvern ma jridux jagħtu leħen lil Għawdex fuq l-MCSD u ta' dan huma għandhom ħafna x'jispjegaw. Min-naħa l-oħra watenna l-weda ta' Gvern ġdid Laburista li jagħti post fl-MCSD kemm lill-Forum u anke lill-Kamra tal-Kummerċ Għawċija. Tkellem fuq il-link permanenti bejn iż-żewġ gżejjer u kif il-Partit Laburista ser ikun qed jistenna li l-Gvern jippubblika l-istudju dwar il-feasibility ta' dan il-proġett.